qed nitkellmu biss dwar it-tip of the iceberg. Hekk stqarr il-Membru Parlamentari Ewropew Francis Zamid-Dimek dwar is-sitwazzjoni preżenti f'pajjiżna għal dak li għandu x'jaqsam mal-mediċini li qed jagħti l-Gvern. U li nista' ngħid għar-rigward ta' dak li smajtu fuq l-ADHD huwa kif iddeskrivili din is-sitwazzjoni professjonist f'Malta qed nitkellmu about the tip of the iceberg. Għaliex? Għaliex din problema li tidher li qed tolqot anki oqsma oħra tal-mediċina. Kif nafu kellna rapporti wkoll tal-aħħar dwar l-injezzjoni li l-Gvern jagħti għal dak li huwa kanċer ċervikali. U hawn ukoll flok ma il-Gvern jara u jinsisti u jassigura li jingħata l-aħjar trattament, anki hawn kien qed jikkonsidra li jażel dak li huwa l-orħos. Francis Zamid-Dimek qal dan wara li fl-aħħar ġimgħat persuni li jagħmlu użu minn mediċini biex jikkontrollaw il-kondizzjoni tal-ADHD servew ta' guinea pigs għall-Gvern meta jingħataw mediċini differenti minn dik li kienu jingħataw qabel. Tfal u adulti li kienu jużaw il-mediċina konserta sabu lil minfloka kellhom jibdew jużaw il-Xenidate. B'konsegwenza li tfal sofrew deteriorazzjoni fl-imġiba tagħhom u adulti li minħabba nuqqas ta' effettività tal-kura saħansitra tpoġġew f'riskju li jitilfu xogħolhom. Meta jkun hemm mediċini li jkunu ġeneriċi, ġeneralment jinxtaw il-mediċini ġeneriċi għax ikunu warħos mill-mediċini tad-ditta. Waqt konferenza tal-aħbarijiet Francis Zamid-Dimek qal li din is-sitwazzjoni hija komuni għal ħafna aktar mediċini u qed ikollha effetti negattivi fuq il-pazjenti, fosthom dawk li jbatu bid-dijabete. Semma wkoll il-fatt li l-Gvern għadu qed jagħti t-titqiba l-antika ta' kontra l-kanċer ċervikali li tkopri biss żewġ tipi ta' kanċer, filwaqt li pajjiżi oħra qed jagħtu vaċċin li jkopri 9 tipi. Fi kliem id-deputat Stephen Spiteri, il-Partit Nazzjonalista qed jinsisti li jiġu riveduti l-proċeduri tax-xiri tal-mediċini. Hekk kif jidher li l-mod kif qed isir il-procurement qed ikun eżerċizzju ta' kif il-Gvern li tant ilu jiftaħar bis-surplus qed jixxaħħaħ b'mod tal-mistħija. Qegħdin ukoll inwasslu l-messaġġ illi jekk hemm bżonn tinbidel is-sistema ta' procurement kif jingħataw it-tenders, it-tendering fil-mediċini, għaliex f'dan il-każ jidher ċar illi l-mediċina li qed tirriplejsja dik il-mediċina li qabel kienet qed tingħata u kien qed tkun ta' suċċess fil-kura, jidher li din hija inferjuri. Il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jaħdem biex jassigura li l-poplu Malti jirċievi l-aħjar kura u servizz mediku possibbli la darba pajjiżna inħakem minn Gvern li ma jimpurtax. Preżenti għal din il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll il-kandidati għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali Fredrika Kwalina fuq Ħalluqa, Mark Spiteri Lucas fuq il-Belt Valletta u Christian Mifsud fuq l-Imtarfa.